laqas kont nixrob tazza ilma. Kienet tirrabja miegħi. Iva ma, ilma, le, luminata. Tazza ilma jimma konx nixroba. Illum għasirt naf bihom illuminata. Illum jina nixrob ma 2 liters kull-jum, kważi 3 liters kull-jum. Issa jilli sena imur il-ġim kull-jum. U anyway, il-ġim tiegħi jinfetaħ fis-6, jina ġili fis-6 kwart inkun hemmhekk. Kemm Għodu dej xulxin. Kemm noqogħdu attenti Quintin biex ma jasalx il-messaġġ illi dak li hu ħażin ħajwassal għal diżastru totali u biex nagħmel il-progress irid nixrob ilma biss. Pereżempju ħansemmi ċuċata u naħseb it-tabib ħajaqbel miegħek. Hemm diġà qabża kbira bejn soft drink normali u soft drink ta' dieta zero. Hemm min iwerwrek x'fihom ħafna spertina. Jekk jiena sempliċement minn fliexkun ta' 2 litri ta' ditta partikolari li jkun full sugar, naqleb għal fliexkun bħalu eżatt imma zero jew diet, jien frankajt ruxmata kaloriji li ġejjin mit-sokkor li dik il-bidla żgħira biss, dik in-nitfa' ġurnata wara l-oħra tista' tissalvani billi nispiċċa bi problemi ta' obeżità kif qed jgħidilna anke it-tabib. U fuq dak li rax kelli naqbes għalija qabel il-break u ma tajtni x-xans. Kemm naqbes għalija. Għax l-iktar nies li nsibu li jitqu għax-xagħti u f'ħamsa filgħodu jkunu dawk in-nies li jgħidulek jien m'għandix ħin training, ma tibda tara. Sija u nofs fuq Facebook, satej nara series, m'għandix ħin. Ġifieri hija kwistjoni ta' priorità. Presidenti ta' kontinenti jgħidu ma stess li għamlu l-exercise. President ta' kontinent għandu ktar xi jagħmel minni u naħseb anke minn Kler. Il-punti